Il-proġett tal-British Building f'Bormla xogħol id-ditta tal-periti ta' Edwin Mintoff rebaħ l-onur internazzjonali għall-aqwa wirt arkitettoniku kulturali minn kompetizzjoni li kienet organizzata minn A-Design Awards. Din il-kompetizzjoni tagħti rikonoxximent lill-aqwa proġetti li jkunu saru fid-dinja matul is-sena l-oħra minn ġurija magħmula minn esperti internazzjonali. F'kummenti ma' dan l-istazzjon il-perit Dr. Edwin Mintoff qal li din il-kompetizzjoni għandha fama mondjali fejn iktar minn 100 pajjiż mid-dinja ħadu sehem fiha. Unur kbir għalina ma stennejniex li nieħdu award daqshekk prestiġjuż u nemmen ukoll li mhux għalina biss imma għal pajjiżna wkoll għaliex huwa xi ħaġa li huwa rikonoxxut fid-dinja kollha. Il-perit Mintoff qal li dan il-premju se jkompli juri l-importanza ta' din il-binja li mhux biss hija magħrufa għal karatteristiċi arkitettoniċi tagħha, iżda anke fuq il-marka li ħalliet fuq l-istorja ta' pajjiżna. Dan il-bini sfruttatament iġġara b'ħsara irrevokabbli fit-tieni gwerra dinjija. Interessanti li wieħed ikun jaf li propju n-naħa l-oħra faċċata tiegħu kien hemm binja li kienet identika bħal British Building stess li iġġarraf kompletament. Għal xi żmien din il-binja servit bħala tarzna fejn ġewwa fiha nsibu baċir numru wieħed mill-eqdem baċiri li hawn ġewwa l-Ewropa. Riżultat tal-istat ta' abbandun li tħallit fiha l-binja għal bosta żmien żdiedu ħsarat fil-binja. Il-perit jistqar li għalkemm sabuha diffiċli biex jirreġeneraw din il-binja huwa kbur li qed jerġa' jagħti l-ħajja lil din il-binja daqstant importanti. Kien proċess diffiċli ħafna kif tista' tapprezza għaliex illi wieħed jipprova jakkomoda attività kontemporanja daqshekk importanti u mhux sempliċement li takkomoda imma anke li jkun sostenibbli ġo bini antik tal-seklu 19. Meta anke dan huwa fista daqshekk ħażin huwa sfida kbira, però kienet esperjenza kbira lina.